F'intervista fuq One Radio, Joseph Muscat akkuża lil Gonzi PN li lejliet elezzjoni ġenerali jinsab għaddej blogħba tal-politika responsabbli ta' xiri tal-voti bi flus imħallsa f'taxxi mill-middle class f'pajjiżna. U dawn in-nies bħalissa jkunu qegħdin jaħsbu mela sewwa aħna ħallsu t-taxxa u dan il-gvern f'daqqa waħda jibda qabel l-elezzjoni jaqassam l-ewwel hemm. Mbagħad ħajġi wara l-elezzjoni u ħajerġa' jdur fuqna biex jasarna aktar. L-aħbar dwar lotja ta' darba lil pulizija għal Joseph Muscat ma jixejn ħlif manuvra elettorali biex Gonzi PN jipprova jisraq il-vot tal-pulizija wara li ilu jinjorhom snin sħaħ. Il-mexxej Laburista staqsa għaliex din il-miżura ma tħabbritx fil-budget li għadda. Aħna nilqgħu kull titjib li jkun hemm qasam bħal huwa dak tal-pulizija, ma ċerti li l-pulizija u l-familji tagħhom jafu li għandhom joqogħdu attenti għal manuvri ta' Gonzi PN qabel l-elezzjoni ġenerali, kull m'għandhom jagħmlu jisaqsu l-ħaddiema tat-tarzna, dawk ta' tal-linja, tat-taxis, tal-Air Malta, tal-Go, ħafna oħrajn dwar dan kollu. Anku ma stess jafu li jara kemm ilu jwedhom illi jagħtihom id-dritt ta' trade union u baqa' ma sar xejn. Joseph Muscat irrefera wkoll għall-iskema mħabbra mill-gvern f'dawn il-jiem għal dawk li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom u staqsa li skema bħal din ma kienitx inkluża fil-budget. Żied li wieħed irid jara s-sostenibilità ta' din il-miżura u kif se jiġu mejjuna l-2200 koppja li mhux se jiġu koperti b'din l-iskema. Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi għaddej blogħba tal-politika tal-passat li l-Partit Laburista mhux se jaqalja. Il-Partit Laburista għandu l-proposti konkreti li l-linji gwida tagħhom se jkunu diskussi u approvati waqt il-Kungress f'Settembru li ġej. Dak li jagħmilna differenti minn Gonzi PN. Il-Partit Laburista mhux ħajintilef fernezija ta' wedit pre-elettorali, imma ħajjippreżenta roadmap illi ħajkun fija proposti u li kull proposta anke fejn ħajkun qed jagħti benefiċċji lil setturi partikolari ikollu lan li dak il-benefiċċju fil-fatt ħad ibbenefika minnu mhux biss dak is-settur, imma ħad ibbenefika minnu is-soċjetà kollha. Joseph Muscat stieden lil dawk kollha li jridu jinfluwenzaw id-direzzjoni li l-pajjiż għandu jieħu bi gvern ġdid biex bejn l-14 u 23 ta' Settembru jattendu għall-Kungress tal-Partit Laburista. Din se tkun okkażjoni bla preċedent u diġà jeżisti entużjażmu qawwi għal dan il-Kungress saħaq il-mexxej Laburista.